Robert Abela mhux biss il-mexxej tal-Partit Laburista iżda huwa wkoll il-Prim Ministru ta' Malta u għalhekk għandu l-obbligu li jiżen sewwa il-kliem illi juża mingħajr ma jimmina il-ġudikatura u x-xogħol tagħna. Kliem il-Kamra tal-Avukati li kundannat id-diskors ta' Abela fejn spjegat illi għal darb'oħra kellha toħroġ sqarrija b'reazzjoni għad-diskors li għamel il-Prim Ministru matul il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Il-Kamra tal-Avukati insistiet li l-ġudikatura għandha titħalla fil-libertà illi twettaq ix-xogħol tagħha mingħajr xkiel u mingħajr ma tħares lejn ħadd. Dan wara li Abela saħaq li l-ġustizzja ma tfissirx terrorizmu politiku jew tpattija politika, preferenza diretta x-xogħol li qed isir mill-qorti brabta mal-inkjesta dwar id-dil skandaluż tal-isptarijiet. L-avukati enfasizzaw għal darb'oħra li hija l-ġudikatura biss illi tissalvagwarda s-saltna ta' dritt u li tista' tiggarantixxi ġustizzja għal kulħadd. Ta' filwaqt li temmew jgħidu li l-kritika lejn il-ġudikatura m'għandha qatt issir għal skopijiet politiċi jew partiġani. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg ftit tas-sigħat biss wara li Abela lissen dan id-diskors waqt il-Konferenza Ġenerali saħaq illi hu flimkien mad-deputati nazzjonalisti se jibqgħu jagħtu appoġġ sħiħ u inkondizzjonat lejn il-ġudikatura sabiex pajjiżna verament ikollu ġustizzja onesta illi ma tarax uċuħ. Huwa kundanna l-attakk ta' Robert Abela u deskrivih bħala bniedem dajjef, kodard u wieħed illi qed jinkwieta.